Investiment ieħor għal Forzi Armati ta' Malta b'investiment ta' 14 miljun euro inxtara it-tielet helikopter. Dan ħabru l-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela meta attenda għal passing out parade ta' soldati ġodda. It-tnejn filgħodu issibħu mal-Forzi Armati ta' Malta 70 soldat ġdid, 3 huma nisa. Sabiex waslu sawn is-soldati l-ġodda nataw taħriġ intensiv mit-Chief Drill Instructor Anton Kassar. Taħriġ li ipprepara lis-soldati fiżikament u kabbar fihom sens ta' dixxilpina. Hemm 3 affarijiet li huma importanti aħna fir-rikrutaġġ li huma l-fiżika, ovvjament id-drill u hemm ukoll l-iskelet arms u mbagħad jidħlu ovvjament ċertu soġġetti li għandhom xaqsmu mal-militar. Iżda wara li ilhom jitħarġu ta' kuljum għal 4 xhur sħaħ, is-soldati l-ġodda jinsabu sodisfatti, kif spjega is-soldat Mauro Mizzi. Tħossok tajjeb u għax dejjem kienet ix-xewqa tiegħi. U hekk anke bħala fiżikalment, mentalment u ssir iktar dixxiplinat. Il-Brigadier tal-Forzi Armati ta' Malta, Jeffrey Kurmi, appella lis-soldati l-ġodda biex dejjem ifittxu li jkunu ta' servizz għal pajjiż. Feraħ lis-soldati li b'impenn u b'dedikazzjoni ħadmu u irnexxielhom jissibħu mal-Forzi Armati ta' Malta.